This is not fake news. You can now shop online from Homemate. No more getting stuck in traffic. Shop online, homemate.com.mt.
Nsellem il-kulħadd. Grazzi tal-li jerġajtu ġejtu hawnhekk ħalli aħna bħal dejjem nibqgħu nagħtu rendikont ta' dak li jkun qed jiġri f'Malta dwar is-sitwazzjoni dwar il-COVID. Bħala sitwazzjoni dwar il-każijiet sal-bieraħ kien hemm 38 każ u l-bieraħ flaxija u matul il-lejl ikkonfermajna 10 każijiet oħra. Bekk issa għandna 48 każ. Ngħidu li għall-ewwel darba għandna persuna li huwa anzjan ta' 70 sena li hawnhekk għandna sitwazzjoni li hija differenti mill-każijiet li kellna fejn dan huwa anzjan Malti li beda bis-sintomi fid-9 ta' Marzu u kellemna mill-bieraħ u ġie admitted fit-18 ta' Marzu. U dal-persuna preżenta bi Grizmeħju ġaw, Sola u Deni. Il-persuna huwa fi stat ta' saħħa li tajba ħafna u qegħdin nkomplu segwuh peress li huwa anzjan u għandu 70 sena u importanti li nżommu għajnejna fuqu ħafna iktar għaliex dal-persuna nafu li jista' jkollu iktar komplikazzjonijiet mill-każijiet l-oħra li kellna, allura dan huwa każ li huwa importanti ħafna. Bħala kuntatti ma tantx kellu u sa issa mill-investigazzjoni tagħna ma sibniex fejn seta' kien is-sors minn fejn seta' ħa l-infezzjoni u probbi dal-persuna ma kienx imsiefer barra. Għanna każ ta' żewġ Maltin, tnejn li huma nisa li kienu msefrin barra, dawn huma relatives ta' xulxin, waħda ta' età ta' 26 u oħra ta' età ta' 27 sena li dawn marru holiday il-Ġermanja u anka kienu Poland, ġew lura tru Berlin fil-11 ta' Marzu u waqt li kienu diġà msefrin u ma kienu bdew bis-sintomi propju fid-9 ta' Marzu bis-sola, tuħta nifs u iħossu għejja u Grizmejn jiġaw. Kif waslu lura huma mill-ewwel daħlu f'kwarantina, jiġifieri hawnhekk m'għandniex sitwazzjoni ta' kuntatti oħrajn, però peress li kienu diġà fis-sintomi sakemm huma kienu ġejjin l-hawnhekk, hemmhekk aħna għandna sitwazzjoni fejn seta' kien hemm espożizzjoni fuq l-ajruplan allura bdejna bil-contact tracing ta' nies li kienu fuq l-ajruplan minn Berlin għal Malta. Għanna żewġ każijiet oħra ta' koppja li huma barranin Taljani li dawn huma residenti Malta, wieħed raġel wieħed marra ta' it-tnejn ta' 34 sena. Dawn ma kienux imsifrin, però fil-post ta' fejn aħna konna qegħdin investigaw, rajna li dawn kellhom kuntatt ma' persuna oħra li konna diġà notifikajniekom il-bieraħ bih li dan ma kellux travel ma kellu seta' exposure fuq il-post tax-xogħol. Ġifieri qed naraw li persuna li kellu exposure fuq il-post tax-xogħol hemmhekk għaddija lil persuna oħra u dan kien hemm ukoll il-partner tagħha. Il-mara bdiet bis-sintomi fit-12 ta' Marzu bis-sola ejja
u iħossu l-ġieħ fil-muskoli u r-raġel beda fit-13 ta' Marzu fuġieħ fil-muskoli u ma kellu l-ebda deni. Għanna każ ieħor ta' mara Maltija ta' 48 sena li din ukoll hija Travel Associated li kienet Londra bejn il-1 ta' Marzu u s-7 ta' Marzu u bdiet bis-sintomi fis-17 ta' Marzu. Minn meta kienet ġiet lura għamlet il-kwarantina u allura ma kienx hemm espożizzjoni lil nies oħrajn ħlief għall-familja ta' erba li jgħixu magħha u hemmhekk dawn in-nies aħna kellimnihom m'għandhom l-ebda sintomi imma issa qegħdin jinżammu fil-kwarantina. Għandna żewġ każijiet oħra li huma relatati ma' każ ukoll li semmejna l-bieraħ. Aħna semmejna li kellna każ l-investigajna ta' persuna li kienet admitted l-isptar wara li kellha fracture. Aħna parti mill-investigazzjoni bħalma spjegajtilkom il-bieraħ bdejna naraw f'dik is-sala fejn kienet il-persuna li kienet mal-każ li investigajna l-bieraħ ma kienx pożittiva, però li għamilna aħna rajna fejn setgħu kienu pazjenti oħrajn ta' l-istess ferm biex naraw jekk kienx hemm iktar każijiet. U għamilna numru ta' testijiet fuq diversi pazjenti u sibna li kien hemm persuna raġel ta' 57 sena li kien qiegħed f'sala oħra li wkoll ħareġ pożittiv u wkoll fl-istess sala wkoll sibna ieħor ta' 73 sena. Ġifieri jekk qegħdin naraw li kien hemm żewġ każijiet oħra f'sala oħra differenti, immedjatament li għamilna hija li dawn it-tnejn trasferjajnihom lejn l-Infectious Diseases Unit. Il-pazjenti l-oħrajn li kienu fl-istess kamra ma' dawn il-pazjenti għamilnilhom it-test swab ukoll u ħarġu negattivi, għalaqna is-sala mill-ewwel u għamilna wkoll kwarantina tal-istaff li kienu in contact ma' dawn il-pazjenti. Bekk allura aħna qegħdin nikkontenjaw is-sitwazzjoni u anka qegħdin inkomplu bit-testijiet lil pazjenti oħrajn u anka testijiet oħra fuq healthcare workers oħrajn li jaħdmu fis-sala li setgħu kellhom kuntatt ma' dawn il-pazjenti. Każ ieħor huwa ta' raġel ta' Malti ta' 37 sena li dan ma kellux travel history, beda bis-sintomi fid-9 ta' Marzu bil-deni u ġeħ fil-ġogi u sola. U mill-history tiegħu sibna li dan kellu kuntatt fuq ix-xogħol ma' persuna barrani li kien ġie mill-Ingilterra. Ġifieri seta' ħadam il-komunità, però jista' jkun li peress li kien hemm close contact ma' dan il-barrani li ġie mill-Ingilterra u nafu kemm hemm każijiet l-Ingilterra, allura hemmhekk hemm suspett li seta' ittieħed minn dan il-persuna. Dan jaħdem f'kumpanija privata u bħalissa l-tobba dejjem bil-contact tracing ukoll ta' din il-kumpanija privata biex naraw x'kien l-exposure u fejn hemm bżonn investigaw iktar. Każ ieħor huwa ta' tfajla ta' 26 sena li din tiġi relative ta' waħda mill-każijiet li konna diġà notifikajnikom qabel u li kien fl-istess cluster li notifikajnikom dak it-tifel ukoll. Allura hekk issa għandna f'dan l-istess cluster li konna rrapportajna kien għandna propju 4 każijiet. Fakkarkom li l-ewwel każ f'dan il-cluster kienet tfajla li kienet sifret barra, kienet marret il-Belġju u wara li ġiet lura din hemmhekk konna għamilni la diagnosis li ġiet pożittiva u aħna bil-case investigation u contact tracing u nibqgħu nifollowjaw dawk in-nies kollha li kellhom kuntatt eventwalment nkun nistgħu aħna niskopru iktar każijiet imma l-iktar importanti hija li dawk in-nies ikunu contained ukoll. Li hemm tajjeb li permezz tal-contact tracing li qegħdin nagħmlu li din il-persuna propju kif mill-ewwel informajnija bl-exposure li kellha l-ewwel każ, din mill-ewwel marret f'kwarantina, allura hemmhekk aħna limitajna aħna l-exposure li seta' kellha kieku din marret ix-xogħol. Bekk bħalma qegħdin naraw kellna issa taħlita ta' sources ta' trasmissjoni. Għandna il-maġġor parti tal-każijiet li qed ikollna li huma Travel Associated bħalma qegħdin taraw minn diversi pajjiżi. Ħafna minnhom fejn hemm numru sostanzjali ta' każijiet li qegħdin jinfirxu.
għandna wkoll local transmission fejn inti għandek persuni li ttieħdu minn persuni oħra li kienu diġà local transmission minn persuni oħra li ġew minn barra, però issa bdejna naraw xi ħaġa li bdejna diġà nistennew li jista' jkollok nies li ma tkunx taf eżatt minn fejn kellhom trasmissjoni eżatt, allura jista' jkun hemm ftit każijiet ta' local transmission fil-komunità. Din hija xi ħaġa li qegħdin nistennewha u hija xi ħaġa li permezz tal-early case identification u anka ta' contact tracing huwa l-mezz kif aħna nibdew nillimitaw kemm jista' jkun innaqsu l-impatt li jista' jkollha l-firxa ta' din il-marda. Bħalma edna aħna qed inkomplu nenfasizzaw ħafna fuq il-wide sampling strategy fejn kemm jista' jkun in-nies qegħdin nagħmluhom testijiet. Bdejna niftħu iktar bħalma qegħdin taraw anke testijiet fuq nies li ma sifrux ħalli aħna naqbduhom kemm jista' jkun kmieni. Dawk in-nies li aħna ttestjajna min-naħa ta' Public Health kienu 1750 u minn Mater Dei bqajna nagħmlu testijiet ukoll random sampling u kellna 742. Ġifieri hawnhekk tallajna n-numru ta' testijiet kollu li għamilna sa issa ta' 1799 swab tests li saru. Dan huwa kollu li qed isir fis-sfond tal-istampa iktar wiesa ta' miżuri li qegħdin nieħdu aħna biex kemm jista' jkun innaqsu l-impatt ta' din il-marda. Li bħalma rajtu aħna qegħdin naħdmu ħafna fuq is-social distancing measures li kemm jista' jkun in-nies inbeduhom milli jkunu f'kuntatt ma' xulxin, naqqasna il-numru ta' opportunitajiet li jista' jkun hemm fejn in-nies jiltaqgħu fosthom bdejna mill-mass gatherings il-kbar. Bħalma rajtu wkoll għalaqna l-iskejjel biex aħna innaqsu ċ-chances ta' trasmissjoni hemmhekk. Għamilna wkoll li għalaqna ċertu ħwienet fejn nafu li ħajkollok nies li jiltaqgħu ma' xulxin u wkoll li għamilna hija li waqqafna il-flights l-ewwel minn dawk l-areas fejn kien hemm trasmissjoni qawwija, imissa qegħdin naraw li l-Ewropa kollha, d-dinja kollha din qiegħda tinfirrex allura propju wasal iż-żmien ukoll li aħna ħadna miżura oħra fejn aħna waqafna l-flights ukoll minn kull imkien. Bħalma diġà ħareġ fuq il-medja minn bejn il-flights biex jidħlu n-nies lejn Malta l-aħħar ċans huwa sa nofs il-lejl bejn il-lejl tal-ġimgħa u s-sibt. L-uniku eċċezzjoni hija li ħatidħol il-flight minn Heathrow dik li tidħol kmieni filgħodu, is-sibt filgħodu fis-sija neqsin 20 ta' bil-lejl. Dik hija l-aħħar flight li ħatidħol. Xorta jekk ħatibqgħu taraw l-ajruport, xorta ħatibqgħu taraw ajruplani niżlin. Dawk ħajkunu ajruplani vojta li niżlin biex ikun jistgħu jieħdu il-barranin u turisti li għandna u Malta. Allura l-flights ħajkunu vojta huma u niżlin, però il-fuq ħajibqgħu tielajn. Ġifier l-ajruport xorta jrid jibqa' miftuħ ħalli dawk it-turisti jkun jistgħu jmorru lura lejn pajjiżhom. Bil-mod il-mod allura qegħdin naraw li jekk aħna dejjem qegħdin nieħdu l-miżuri pass u proporzjonat għas-sitwazzjoni li għandna biex inkun nistgħu kemm jista' jkun nipproteġu l-popolazzjoni Maltija u anka aħna innaqsu ċ-chances li nibqgħu ndaħlu nimpurtaw dan il-virus hawn Malta. Grazzi. Bżonn ta' 18 xahar għal pajjiż biex iżomm miżuri ibsin jew stretti ta' suppression sakemm toħroġ il-vaċċin għal coronavirus. Malta qed taħseb li l-istess mudell se japplika għal pajjiż tagħna u mistoqsija mis-segwaġġi tagħna jekk persuni tietu b'substanzi għandhom jilbsu maski. Mela, l-ewwel waħda hija li aħna għandna l-ħobb li kemm jista' jkun din il-vaccine issir malajr għaliex inti hemmhekk tkun tista' tipproteġi l-popolazzjoni tiegħek li għandna vantaġġ hija li sar ħafna investiment f'din il-vaccine allura r-riċerka qiegħda taġġel iktar permezz tal-investiment li qed isir fuqha. U allura aħna qegħdin nsegwu s-sitwazzjoni x'qiegħda jiġri u bil-pjan ta' kontingenza li għandna aħna ta' dan strict swabbing, strict containment measures, nuqqas ta' mass
congregations, jew inkella n-nies li jiltaqgħu iktar flimkien, hemmhekk kun tista' kemm jista' jkun iż-żomma baxxa ħalli l-impatt fuq il-popolazzjoni jkun inqas minn li kieku ħadd ieħor iħalli kollox miftuħ. Barra minn hekk ukoll dan ittina ċans li naraw x'jiġri wkoll bit-temp u naraw ukoll iċ-chances li ttina biex sakemm tkun tista' tasal il-vaccine li inti mbagħad ikollok proporzjon li n-nies ikunu jistgħu jkunu immune. Barra minn hekk ukoll issa li jibdew mbagħad ikollok ċertu nies li jibdew jiġu infettati, hemmhekk jibda jkollok ċertu immunità fil-popolazzjoni tiegħek li tibda tinbena bil-mod il-mod. Konsiderazzjoni li jintużaw daw ir-riżorsi għal-trattament tal-COVID u Malta u x'inhu the health state of health tal-pazjenti l-oħra bħalissa? Iva. Infatti marbutin ħafna ma' xulxin għaliex bħalma rajna dawn ħafna mill-każijiet kienu ta' etajiet li huma żgħar. U llum propju hija l-ewwel persuna li kellna li huwa anzjan ta' 70 sena, però tajjeb ngħidu li hu jinstab ukoll fi stat ta' saħħa tajba. Dir-riċerka aħna qegħdin insegwuha b'kuntatti li jkollna ma' diversi pajjiżi manka through l-EMA li hija l-Aġenzija tal-Mediċini tal-Ewropa u anka kuntatt mal-Health Security Committee li hemmhekk ikun qed jinformawna eżatt x'inhu għaddej. U anka aħna għamilna komunika through il-joint procurement u anka mal-awtoritajiet Ewropej biex jekk aħna nkun nistgħu nipparteċipaw f'ċertu clinical trials li huma għaddejjin fuq din il-mediċini, aħna nkun nistgħu nipparteċipaw. Tajjeb ngħid li eżatt kif qed inti dil-mediċina diġà konna qegħdin nużawha għal tip ta' viral infections oħrajn u għandna u li għamilna wkoll qegħdin naraw kif nistgħu nagħmlu ordnijiet għal din il-mediċina ħalli jekk aħna ikollna pazjenti li huma aktar anzjani u jkollhom bżonn din il-mediċina hemmhekk inkun nistgħu nofru ilhom para parti mill-clinical trials li jkunu qegħdin isiru. Mela, herd immunity hija dik li dejjem insemmu anke meta konna nitkellmu dwar il-vaccines, dwar il-ħosba, li inti jkollok numru sostanzjali tal-popolazzjoni li jkunu protetti bl-immunità. Per nagħtu eżempju fil-każ tal-ħosba li rajna li ħafna pajjiżi qegħdin jiġu affettwati trid ikollok 95% tal-popolazzjoni tiegħek li hija vaccinated biex inti jkollok herd immunity. Però nafu wkoll li herd immunity tista' tiġi permezz li inti jkollok natural infection għal ftit żmien. Li qed jħobbjaw hija li bażikament f'din il-marda jista' jkollok immunità għal dan il-virus wara li inti ikollok l-infezzjoni. Allura hemm ċertu modelli li inti taħdem li jkollok tant nies mill-popolazzjoni tiegħek li għandhom herd immunity wara li jkunu infettati. Aħna qegħdin noqogħdu ħafna attenti minn dak il-modell li iżjed ma jkollok nies li huma infettati, iżjed hemm ċans li inti joħduha nies oħrajn li huma anzjani jew inkella jkollhom mart kroniku. U għalhekk li aħna qegħdin naħdmu fuq modell kemm jista' jkun nikkontenjaw is-sitwazzjoni ħalli naqsu ċ-chances li nesponu l-iktar parti tal-popolazzjoni tagħna li hija vulnerabbli. U propju għalhekk ukoll taraw li ħafna mill-miżuri ttieħdu biex nipproteġu lill-anzjani u fosthom il-pariri tan-nies li kemm jista' jkun ma jmorrux għax-xogħol imma għamilna ħafna enfasi fuq l-anzjani biex jekk m'hemm bżonn joħorġu ma joħorġux li hemm nies oħrajn li jistgħu jgħinuhom biex inkun nistgħu nipproteġuhom li jistgħu jiltaqgħu ma' xi ħadd li għandu l-virus. Bħalma qegħdin taraw mill-istampa tal-clinical history tal-pazjenti, ħafna mis-sintomi huma vagi. Biċċiet minnhom anke kellhom jisom dak l-uġieħ fil-ġisem u fil-muskoli biftit deni, allura persuna jista' ma jkunx jinduna eżatt li diġà għandu dawn is-sintomi u jista' jkun qiegħed f'kuntatt u l-inkwiet jekk ikun ma' anzjani li jistgħu jkunu iktar ikollhom komplikazzjonijiet jekk jimirdu. X'inhi l-opinjoni tiegħek ma taħsibx li wasanna għal-lockdown fejn il-lockdown qisu qed isir imma jekk isir b'mod uffiċjali ikun jista' jkun iktar strutturat. U domanda oħra wkoll saret emenda fl-att ta' saħħa pubblika u f'din l-emenda jingħad ukoll lis-Superintendent tas-Saħħa li jiġi
propju inti tista' forsi tbiddel il-kundizzjonijiet tal-kwarantina mandatorja għal dawk ċerti persuni li jagħmlu xogħol essenzjali min huma dawn li jagħmlu xogħol essenzjali u l-aħħar domanda forsi tistax twieġeb għax hemm ħafna jduta dej bħalissa anke fuq il-medja soċjali fil-ħarsija li possibbli kien hemm l-ewwel vittma ovvjament forsi tista' tiġħadha direttament. Mela, għandna sitwazzjoni fejn jekk tħares lejn is-sitwazzjoni tul miżuri kollha li ħadna, aħna qegħdin kemm jista' jkun inżommu nies ġewwa. Ġifieri saru miżuri għal nies li jaħdmu permezz ta' il-gvern ukoll ħareġ id-direttiva u anke ħafna postijiet privati li jkun hemm faċilitajiet biex in-nies kun jistgħu jaħdmu mid-dar. Dan huwa importanti ħafna mek qed innaqsu kemm jista' jkun. Għandek ukoll fejn aħna waqqafna dawn il-mass events li nies ma joħorġux, waqqafna l-iskejl, dawn huma kollha miżuri fejn in-nies qegħdin ngħidulhom aħna biex kemm jista' jkun joqgħdu ġewwa jaraw x'jistgħu jagħmlu fid-dar, anke aħna għamilna wkoll fuljatti u informazzjoni x'jistgħu jagħmlu n-nies fid-dar biex tħeġġiġhom tkompli għaddejja l-ħajja ta' kuljum. Ġifieri dan mhijiex xi ħaġa li inti persuna irid xorta joħroġ biex pereżempju jixtri minn fatti supermarkets baqgħu miftuħin, għandek l-ispiżeri li għadhom miftuħin. Fejn inti għandek attivitajiet li huma essenzjali dawn jibqgħu għaddejjin. Allura hekk inti tnaqqas inqas hardship fuq in-nies, imma xorta inti ikollok dak l-impatt li inti vera għandek bżonn. Aħna ltqajna wkoll mal-employers u kollu qed nagħmlu ħidma anke mas-supermarkets ħalli naraw anke fis-supermarkets kif jista' jiffaċilitaw ukoll il-ħajja ta' kuljum fejn persuna anke jista' m'għandux illum il-ġurnata għalfejn imur fis-supermarket għaliex anke għandna pereżempju online shopping li tista' tagħmlu. Dawn huma kollha miżuri li fil-ġurnata tal-lum bl-electronic measures li għandna inti tista' taħdem. Għandna wkoll liġi iva, għandek liġi li hija ta' kwarantina. Il-kwarantina bħalissa aħna ħadnija il-maximum tal-incubation period, ġifieri minn meta inti iltqajt mal-virus sakemm inti jibdew jħorġulek is-sintomi. Dak huwa ta' 14 il-ġurnata. Aħna qegħdin nagħmlu riċerka li hija bbażata fuq qed jiġri barra x'hemmhekk għandhom l-iktar każijiet tagħna huma ftit. Ħalli naraw x'kien l-iktar perjodu li kien prominenti permezz ta' meta bdew is-sintomi. U allura hemmhekk inti trid tasal inti tagħmel deċiżjoni ta' risk assessment fejn tara x'inhuma dawk il-nies li huma essenzjali biex jipprovdu is-servizz lin-nies. U inti tagħmel risk assessment ta' meta inti tgħid pereżempju iva nista' indaħħalhom ġurnata qabel. U l-lista ta' essential workers qiegħda outlined ukoll fil-liġi, ġifieri għandek il-liġi tal-employment li telenka il-lista tal-essential workers u anke qed issir ħidma mill-gvern biex ukoll jaġġorna dik il-lista u dan diġà qiegħda lesta biex nkunu nafu eżatt min huma dawk in-nies li huma essenzjali. L-aħħar waħda hija iva fuq l-aħbarijiet smajna li kien hemm il-bieraħ żewġ imwiet tajjeb. Dawn kienu mwiet li m'għandhom xejn x'jaqsmu ma' din il-marda, sarilhom iswab, però t-tnejn li huma ħarġu negattivi. Permetti li l-aħħar domanda skużani, 48 każ kollha qegħdin jinżammu fl-isptar Mater Dei. Mela, bħalma semmejna aħna għandna diversi ta' modelli kif aħna u fejn ħajnżammu n-nies. Il-każijiet qegħdin jiżdiedu. Aħna għandna faċilitajiet fejn inżommuhom, però il-faċilitajiet rridu nerfgħuhom ukoll għal dawk il-każijiet li possibilment ħajkollhom bżonn il-kura ta' sptar. Allura aħna modelli fejn in-nies jistgħu jinżommu jew id-dar tagħhom li jkunu f'kwarantina u iżolazzjoni, għandna nies li jinżammu fl-Infectious Diseases Unit, għandna nies li qegħdin jinżammu fil-healthcare facility oħra li qiegħda barra Mater Dei u wkoll li għandna faċilità li nistgħu wkoll nibdew nużaw boffa. Allura il-ħidma qiegħda li inti meta jkollok każ li huwa pożittiv, dan isir clinical assessment tal-persuna. Ħanaraw x'eta għandu, jekk għandu x'kundizzjonijiet oħrajn mediċi, ħalli inti tagħmel assessment tal-persuna jekk għandux riskju li hu jiżviluppa komplikazzjonijiet. Jekk ikunu dawk nies f'riskju, dawk jinżammu f'Mater Dei. Dawk ta' inqas riskju jinżammu fil-faċilità l-oħra u dawk li m'għandhomx riskju ħanżommuhom id-dar. Però d-dar mhux se nżommuhom weħidhom. Għandna ħidma mal-kura primarja fejn ikun hemm faċilitajiet ta' tabib li jkun jista' jikkomunika kuljum
mal-pazjenti li nkunu qegħdin iżommhom id-dar permezz ta' video conferencing jew inkella minn m'għandux anke permezz tat-telefon biex aħna nkunu qegħdin insegwu il-clinical condition tal-persuna. Barra minn hekk ukoll fit-tfal jekk niddeċiedu li jkunu qegħdin fid-dar ikun hemm assessment mill-pediatrician anke jekk ikun hemm bżonn fuq il-post. Tista' tikkjarifika każijiet li għandhom il fuq minn 70 sena kien hemm tnejn u mistoqsija skont il-projection models li qed tużaw meta ħanilħu il-peak outbreak f'Malta. Mela każijiet tajniekom l-etajiet kollha tagħhom. Tajjeb illum kellna dan il-każ ġdid ta' 70 sena. Il-predictions huma naqra iktar diffiċli għaliex jiddependi ħafna inti fejn jista' jkun milqut. Jekk pereżempju inti għandek post fejn pereżempju għandek ħafna nies li jaħdmu flimkien u li persuna kienet marret fuq il-post ta' xogħol waqt li għandha sintomi hemmhekk in-numri bħalma tista' tistenna ħajkun jikbru ħafna. Allura kif ħatifresh din il-marda jiddependi ħafna l-iktar fuq ir-responsabilità tal-persuni individwali għaliex jekk għandna nies li għandhom is-sintomi u dawn mill-ewwel baqgħu id-dar ma marrux għax-xogħol, tajjeb, jew inkella ma ħarġux barra, hemmhekk aħna ħankunu qegħdin nillimitaw allura n-numru ta' każijiet li jkollna u n-numru kif jinfirxu ħajkun ħafna inqas. Mistoqsija jekk hemm xi konferma mir-riċerka li qed issir kemm f'Malta kif ukoll barra li t-teħid tal-COVID-19 jista' jkun airborne mhux bil-fors fiżiku u tielet waħda l-Imjon Meleda tgħid li hemm numru ta' infermieri bħal se jinsabu f'kwarantina jekk dan x'sar ħabba kuntatt li kellhom ma' tabib u jekk hux jew kellha tisib li tirġi prassi kontra dan Fuq il-flights, bħalma rajtu aħna kon qegħdin segwu s-sitwazzjoni. Il-bieraħ kellna l-ewwel konferma li beda jkollna local transmission. Tajjeb, allura hemmhekk ħassejna li aħna ma nistgħux nibqgħu ndaħlu iktar riskju minn barra minn Malta. Il-pjan kien hemm u l-pjan kien hemm li kien ikun a staged approach u aħna kellna l-indikazzjonijiet meta aħna għandna nieħdu dawn il-miżuri u kien propju għalhekk li aħna tajna ċans diġà ħabbarna iktar kmieni matul il-Prim Ministru jinħabbar li min għandu jiġi lura. U allura ħadna data li kienet id-data biex nagħtu ċans in-nies jirranġaw ħalli jkun jistgħu jiġu lura. Fuq in-nies li qegħdin f'kwarantina bħala healthcare workers, għandek żewġ tipi ta' nies li qegħdin f'kwarantina, għandek dawk li qegħdin f'kwarantina li huma ġew minn barra minn Malta. Tajjeb, skont anke liġi li hemm il-kwarantina li hija mandatorja, imma wkoll kien hemm nies li kienu ġew qabel li aħna għamilna rakkomandazzjoni biex joqogħdu f'self quarantine ukoll, dak qatt għandna numru minnhom. Però mbagħad ukoll għandna nies f'kwarantina li aħna żammejnihom minħabba li kellna dan il-każ li evolva bejn il-bieraħ u llum. Allura dawk huma nies li wkoll qegħdin f'kwarantina u qegħdin inkomplu nsegwuhom. Fuq il-metodu ta' trasmissjoni aħna qegħdin nsegwu x'qiegħed jiġri. Li nafu hija li dan il-virus jittieħed anke meta jkollok sintomi li huma vera ħfief. U li huwa għalhekk aħna l-appelli tagħna huwa li persuna meta jħossu jibda ma jiflaħx, nafżawh biex persuna ma jmurx għax-xogħol u ma jaħroġ, ħalli inti f'dak il-perjodu li inti għandek bidu ta' sintomi fejn nafu li hemmhekk jibda jiġi trasmess, hemmhekk ma jkunx f'kuntatt ma' numru ta' nies oħrajn. Li nafu huwa li l-maġġor parti huwa droplet transmission, tajjeb, u hemm ftit airborne transmission. Huwa ftit, però l-maġġor parti huwa prinċipali huwa il-droplet transmission. Sissa baqgħu tnejn. Bħalma spjegajt il-bieraħ huwa differenti ħafna minn persuna, jiddependi minn ħafna fatturi kif il-ġisem propju jelimina l-virus kompletament. Kollha kemm huma fi stat tajjeb ħafna, dan l-anzjan bħal l-oħrajn kollha nsegwuhom, però f'każ bħal dan pers li jkun anzjan ġemmet ħankunu qegħdin insegwuh fl-isptar ħalli aħna naraw li żgur ma jkunx hemm komplikazzjonijiet.
Hemm il-protokoll ta' kif inti issegwi persuni tajjeb li dan ħajġi applikat kemm dal-persuni f'kwalinkwa faċilità li jkunu qegħdin, anke jkunu qegħdin propju d-dar tagħhom ħalli aħna nkun nistgħu naraw li dawn ma jkunx hemm xi każ li jista' jkun hemm deteriorazzjoni. Però bħalissa qegħdin f'sitwazzjoni tajba fejn huma n-nies kollha li qegħdin f'stat tajjeb u nerġgħu nagħmlu l-appell tagħna għall-anzjani u n-nies li huma b'mart kroniku.